94 proġett ta' studenti mill-Fakultà tal-Inġinerija se jkunu f'eżibizzjoni organizzata mill-istess fakultà. Il-proġetti huma kollha xogħol l-istudenti bħala parti mir-raba' u l-aħħar sena tal-kors tagħhom. Il-proġetti se jkunu kollha eżebiti f'numru ta' laboratorji li bejn il-ġimgħa l-ewwel u s-sibt 2 ta' Lulju se jkunu miftuħa anke għall-pubbliku. Net News żar uħud mill-laboratorji fejn iltqajna anke ma' uħud mill-istudenti li spjegawna x'inhu eżatt il-proġett tagħhom u għal xiex jintuża. Tkellimna l-ewwel ma' Antoine Cini. Dan il-proġett huwa investigation of the performance of a linear motor in industrial applications. Bħala użu fl-industrija jintuża għal pick and place machines, inkjet printers u anke lifts, sistemi ta' lifts. Proġett ieħor kien dak tal-istudent Michael Borch. Il-proġett ħajintuża fuq pazjenti li jkunu għadhom kif għamlu aortic valve replacement u sfortunatament ħafna drabi tinħoloq lik bejn l-outer valve ring ta' dan il-valve. U allura b'dan il-device nkunu nistgħu is-surgeon ħajkun jista' jintroduċi vascular plug li jintuża biex jiblokka dan il-lik. Kien imiss imbagħad li nitkellmu ma' Danika Tewma wkoll studenta tal-Fakultà tal-Inġinerija u li l-proġett tagħha u parti minn din l-eżibizzjoni. L-an tiegħu li nipprogramma dan ir-robot milli għandna warajna biex jimxi bħalissa qed nużawha mal-fakultà biex jimxi mingħajr ma jaħbad ma' ostakli u ma' nies li jista' jiltaqa' magħhom fil-proċess waqt li hu jimxi. Applikazzjoni ta' dan il-tip ta' robot diġà qed jintużaw fi-sptarijiet u anke warehouses ta' fabbriki. Proġett ieħor ta' Jack Tranter. Dan il-proċess juża materjal tal-plastiku idobu u jinġektjaw ġewwa mold biex jagħmel forma speċifika. Huwa proċess komuni ħafna u jintuża f'diversi affarijiet fosthom f'toys u tapji tal-fliexken. Kif wieħed jista' jara l-proġetti għalkemm kollha marbuta mal-inġinerija ivarjaw fl-oqsma bħal prodotti elettroniċi, robotika, trasportazzjoni, l-biomedika u oħrajn. Dini 27 edizzjoni tal-wirja lill-Fakultà tal-Inġinerija f'ħda l-Università ta' Malta se tkun qed torganizza bl-iskopu li l-pubbliku jifhem aħjar x'tinvolvi l-professjoni fil-qasam tal-inġinerija.